Fl-aħħar sentejn saru passi ta' ġgant fl-ambjent regolatorju għan negozji żaru medji. Kien dan is-sentiment li ġie espress fil-bidu ta' ġimgħa dedikata għan negozji żaru medji magħruf aħjar bħala SME Week waqt konferenza tal-aħbarijiet organizzata bejn ir-Reġistru Malti tal-Kumpaniji u l-Kamra tal-Kummerċ ġie sostnut il-bżonn li jinħoloq ambjent regolatorju sostenibbli, dan speċjalment fid-dawl tal-iżviluppi b'saħħithom li seħħew fl-aħħar snin u li waslu fost l-oħrajn biex pajjiżna jitneħħa mill-lista tal-FATF fl-iqsar żmien possibbli. Dan is-sentiment kien rifless fost l-oħrajn f'kumment li tat lil dan l-istazzjon il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb. Bla dubju saru passi ta' ġgant fl-aħħar sentejn f'dak li huwa ambjent regolatorju, missa jeħtieġ li nsibu bilanċ bejn ir-riżultati li jrid ikollna u l-ispiża u r-riżorsi li jkunu ingaġġati biex nilħqu l-miri tagħna f'dak li hu regolamentazzjoni tas-settur. Fil-fatt hija sostniet li l-aspett tas-sostenibilità f'dan il-qasam irid ikun ikkonsidrat fuq 3 fatturi importanti: in-nefqa, it-tkabbir ekonomiku u l-ħarsin ta' reputazzjoni tagħna. Min-naħa tagħha Dr. Geraldine Spiteri Lucas li hija l-kap eżekuttiv tar-Reġistru Malti tal-Kumpaniji irrimarkat li bil-qafas regolatorju b'saħħtu li għandu pajjiżna tħares il quddiem biex jiġu attirati aktar negozji ġodda. Intant il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri filwaqt li esprima sodisfazzjon tiegħu għall-ħidma sfiqa li saret fl-aħħar xhur u snin aċċenna għall-ħidma li għandu quddiemu l-Gvern biex jibqa' jattira l-investiment u jinċentiva n-negozju. Bħala Gvern qegħdin naraw li issa kemm jista' jkun naqsu l-livell ta' burokrazija fil-pajjiż. Semmejt kif flimkien ma' diversi istituzzjonijiet u regolaturi oħrajn twaqqaf kumitat sabiex nimplementaw 3 miżuri oħra mill-programm elettorali tagħna, dik ta' dritt ta' kont bankarju l-kumpaniji, dik ta' Credit Review Office, kif ukoll ta' Central Repository System ma' due diligence processes, u daw li ta' f'daqqa ma' 3 miżuri li ħajkun qed inaqsu bil-ħafna il-livell ta' burokrazija biex wieħed kun jista' jagħmel negozju, però wkoll jagħmilha ħafna aktar attrajenti bħala pajjiż biex inkomplu niġbdu negozju lejn pajjiżna u allura awtomatikament ifisser iktar tkabbir ekonomiku.